qiegħed fuq dal-palk għaliex? Għaliex is-sena l-oħra ma' din l-orkestra kien hawn pjanista bravu jismu Neville Gatt. Neville m'għadux magħna. Bħadda żmien sena kien hawn. Kienet jieħu gost magħna, kien idoq. Neville il-marda tal-kanser elbitu. U llum biex infakru ismu bħala mużiċist bravu u li kien jikkontribwixxi għall-istrina, id-diska li se ndoqqu issa ħan niddedikaw għalilu. Grazzi Neville tal-kontribut li tajtna. Din hija d-diska kemmu sabiħ. Kemmu sabiħ li fdel l-isħab imtaqar biex tara dlam zazuħ għajnek tal-għom. Kemmu sabiħ li torqot u tistembaħ u tibqa tara dlam għal-kem tiftaħom. Ħsibt kemmu sabiħ li tgħixu tajjex darba fin wieħed biss ġoħin li ma jafx temma. Kemmu sabiħ li tgħix żagħżugħ għal dejjem għax huwa żmien li jisraq kull ma ħsibt. Ħalli għax-xemx fitluħa bħal finżula issibek tmelles riħ iġparijiet. Ħallih il-qamar jilgħab mal-isbula tal-qamħa li trid tmut biex trod ħajjiet. Kemmu sabiħ li titla' l-ċaċet kollha u tinżel fl-idlamwiet fliħan moħbija. Kemmu sabiħ li minsi tkun mill-folla u ismek isir wensa l-qalbek biss. Kemmu sabiħ jekk jisbaħ bla ma jidlam jew jidlam bla mal-qalb il-biża' tħabbat. Kemmu sabiħ jekk tibqa' tiddil kewba se jsib il-portajiet kummew xi sabbat. Kemmu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisfa' l-bib biex terġa' tibda. Kemmu sabiħ dal-kliem la darba nemmnu u nemmnu nafax li hu fan jaqtit. Ħalli għax-xemx fitluħa bħal finżula issibek tmelles riħ iġparijiet. Ħallih il-qamar jilgħab mal-isbula tal-qamħa li trid tmut biex trod ħajjiet.
Kemmu sabiħ. Storja tiegħi bdiet